Kien il-Partit Laburista li ftit tal-jemilu żvela kif l-isptar Mater Dei teżisti wkoll il-problema ta' nuqqas ta' mħadet. Minflok il-Ministeru għas-Saħħa investiga l-fatti ħareġ jiġħad u għażel li jippubblika ritratt ta' mħadet fil-boros f'kamra fl-Isptar San Luqa. Fis-stqarrija l-Partit Laburista staqsaliex la darba l-Ministeru wara daqstant imħadet pazjenti li kellhom bżonn imħadda fl-Isptar Mater Dei ma natawx waħda. Min-naħa tiegħu il-Partit Laburista ppubblika ritratti li juru r-realtà tal-pazjenti fl-isptar. Jiġifieri li għaliex m'hemmx biżżejjed imħadet f'Mater Dei, pazjenti nataw l-ożor u piġami biex ipoġġuhom taħt rashom. Il-kelliem ewlenija Laburista s-Saħħa Mary Louise Colejro Preka qalet li minflok jammetti li s-sistema Gonzi PM fallit anke fis-settur tas-saħħa, il-Gvern qed jinjora l-verità li qed jgħixu l-pazjenti fl-isptar. Colejro Preka qalet li jekk il-Gvern irid ikun meħud bis-serjetà għandu jassigura li fis-swali kollha fl-Isptar Mater Dei għandu biżżejjed imħadet għal kull pazjent. Appellat lill Ministeru tas-Saħħa biex bla telf ta' ħin ifittex iqassam fis-swali l-imħadet li qal li għandu fil-boros biex jassigura li ma jkunx hemm aktar pazjenti li jingħataw l-ożor u piġami minflok imħadda.